Il-ħaddiem, il-familja u l-ġid kollu li jixraqlu jibqgħu fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista u għalhekk li l-partit qed ikompli jaħdem għal Malta ta' għada wara li tgħaddi l-imxija tal-coronavirus. Hekk qal is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zamid Dimek fil-ftuħ tad-diskussjoni virtwali li tmexxiet mill-President tal-Fera Solidarjetà Ħaddiema Partit Nazzjonalista Ivan Castillo. Il-ħaddiem, il-ġid tal-ħaddiem u mal-ħaddiem il-familji tal-ħaddiema huma kruċjali anki fil-formulazzjoni tal-politika kollha tagħna. Minnaħa tiegħu il-kellim tal-Oppożizzjoni għal Soċjetà Diġitali Ivan Bartolo qal li l-festa ta' jum il-ħaddiem hi ċelebrazzjoni għax tfakkarna f'dawk li jaraw kif jagħmlu biex idawru lira biex huma u l-familji tagħhom jgħixu ħajja aħjar. U qal li fil-verità il-kontribut lill-ekonomija tal-pajjiż ma ssirx mill-gvern iżda mill-ħaddiem. Minnaħa l-oħra rwol tal-gvern u li joffri klima ekonomika tajba bħalma kien sab u stess fil-bidu ta' snin 2000 meta fetaħ kumpanija li fi ftit snin issarfet fl-impjieg ta' 20 ta' persuni. Il-kontribut lejn l-ekonomija mhux vera jsir mill-gvern. Il-kontribut lejn l-ekonomija jsir mill-ħaddiem. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għax-xogħol Clyde Puli qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem ħaddem il-politika ta' dialogu fejn jismaw jiddiskuti ma' kulħadd ħalli l-politika tkun tot tal-kulħadd. U ringrazzjaw koll il daw kollha li jaħdmu fis-settur mediku kif ukoll f'setturi oħrajn li ntlaqtu mill-isfidi li ġab miegħu dan il-virus. Bl-istess mod fakkar u sellem ukoll lil dawk il-ħaddiema li jaraw li n-nies ma jbatux mis-solitudni. U tem li għandna nfittxu nirrealizzaw li għalissa maħnis se nirritornaw għal ħajja kollha kif kienet u għalhekk li l-poplu kollu għandu jara li għandu riżorsa meħtieġa quddiem dawn l-isfidi. Allura rridu nkunu għaqlin anke bħala pajjiż li flimkien insibu l-pakkett ta' għajnuniet li nistgħu nagħtu l-industrija tagħna biex insalvaw l-impjiegi. Fid-diskussjoni intervjenew ukoll għat ħaddiema fosthom Stephen Gallia bidwi li qal li hu importanti li nieħdu ħsieb lil bdiewa u lir-raħħala ħalli meta jkollna bżonn insibuhom u promuova l-prodott lokali għax qal li dan ikompli jsaħħaħ is-settur. Kurt Bonello li jaħdem fit-telekomunikazzjoni u fl-e-commerce qal li wieħed għandu jħares lejn l-isfidi li ġab miegħu l-coronavirus bħala opportunitajiet. Kif wieħed xorta sab kif jadatta billi jaħdem mid-dar la darba ma jistax imur fl-uffiċċju. Kurt Farrugia, infermiera fl-Isptar Mater Dei, irringrazzjat lil poplu kollu għall-appoġġ li qed juri lill-istaff mediku. Isemmiet l-sfidi tagħha u ta' sħaba partikolarment li ma tistax tiltaqa' ma' nies qrib tagħha, kif ukoll l-istress meta tara pazjenti li saħħithom ma tkunx għaddejja tajjeb minħabba l-virus. Minħa l-oħra appellat li ssir kampanja biex aktar persuni jitħarġu ħalli eventwalment jibdew jaħdmu fis-settur mediku. Dwar is-16 l-anniversarju misħubija ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea ifakret fl-għajnuniet li Malta u Għawdex kisbu f'dawn is-snin. Minħa l-oħra appellat lill gvern biex jisma' aktar it-tħassib tal-ħaddiema f'dan iż-żmien diffiċli għal kulħadd. Andrew Farrugia, negozjant, innota li l-mentalità Maltija qed kompli tinbidel, ġieli għall-aħjar u ġieli le. Iżda hu faħħar kif il-ħaddiem Malti hu kapaċi jadatta ruħu għall-isfidi l-ġodda. Fuq kollox dan iż-żmien u wieħed li kellu jgħin lil kulħadd jifhem aktar x'għandu u x'jagħmel f'ħajtu. L-ekonomist Philip von Brockdorf qal li l-pajjiż irid jgħaddi minn perjodu ta' tranzizzjoni biex nadattaw ruħna għal meta l-coronavirus jgħaddi għal kollox. U għalhekk li bħalissa irridu ninvestu fin-negozji u fl-impjegati tagħna ħalli nkunu lesti. U JP Fabri li wkoll u ekonomist qal li issa u l-waqt li bħala pajjiż nibdew nippjanaw viżjoni li tara li kull settur ekonomiku jiġi aġġornat għal għada.